Il-Partit Nazzjonalista attakka membri rispettati tal-ġudikatura li nħatru biex imexxu inkjesta fuq il-każ tal-isparatura. Iżdissa Jason Azzopardi qal li qatt ma kien hemm kritika ta' dan it-tip. Għax sapar si sar kritika fuq ex imħalfin. Li mufara xejn ma sarix kritika fil-konfront ta' ex imħalfin. Jason Azzopardi għal dan propju l-għada li Chris Said sostna hekk fuq wieħed mit-tliet imħalfin. Mhuwiex ġudikant l-eks imħallef xi berras. Id-dikjarazzjoni ta' Chris Said segwi dik tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li qal li l-inkjesta tal-imħalfin hija biss cover-up. Donnok diġà taf illi din l-inkjesta hija cover-up oħra kif tafu tagħmlu. Miegħu reġa' qabel Chris Said. Iva naqbel perfettament ma dak li qal il-kap tal-partit, il-kap tal-partit kien ċar. Iżda mistoqsi minn One News il-ġimgħa filgħodu dwar dawn l-attakki fuq il-ġudikatura Azzopardi għalek. Dak li qal Simon Busuttil jikkontrasta ħafna ma tajjeb ara qed iwieġbek fl-istess ħin għandna din mużika spera li niftiem. Mela, il-kap tal-Oppożizzjoni f'ebda mument ma qal jew lissenklim fil-Parlament ta' xi forma ta' sfiduċja fl-eks imħalfin. Saħansitra għal Claudette Buttigieg il-kritika kienet biss fil-konfront tal-Prim Ministru. Kritika lejn il-Prim Ministru mhux lejn l-imħalfin. Ekku. Sempliċi.